Alfa i ġejtu għaw biex t-protesta? Ġejna, ħna biex n-protesta għawek biex n-wassu messaġġ żgħir lejn id-dinja. Biex ikunna xi ħaġa li nwassu mhux id-dinja anke s-Sirja biex jarawna n-nies. Li qed nagħmlu xi ħaġa għalihom, xi ħaġa li żgħira li nista' nagħmlu għalihom, ma nistax aħna nkummentaw jew nagħtuhom armi jew nagħtuhom xi ħaġa, imma qed nagħtuhom support biex nagħtuhom dik il-għajnuna minn naħa tagħna wkoll fl-istess ħin. U l-lum il-lum jittakkaw għalibu kważi t-leġġumat, ma waqafx l-attakki, xlif s-darijiet u djarijiet jeddi t-kisru u tobba mitu u t-tfal kienu ġal s-tar, memx iktar, ma baqax għajnuna minn xi pajjiżi oħrajn. Rridu l-għajnuna talla li biex nistgħu nwasslu dawk il-messaġġi u nitolbu għalihom u nagħtuhom is-support u fejn nista' ngħinuhom xi ħaġa nista' ngħinu dik il-ħaġa għalihom.